Inħabbru żidiet fid-deterrenti għal min jinqabad jarmi b'mod illegali. L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA se tkun qed tfassal emendi legali sabiex jissaħħu l-miżuri kif ukoll il-multi għat-tali abużi. Ħabbar dawn iż-żidiet fil-penali l-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia fejn sostna li l-ambjent Malti ma jistax jibqa' jkun il-vittma ta' minur responsabbli. Dawn il-penali se jkunu f'kategoriji differenti skont it-tip ta' materjal mormi. Penali ta' 1,000 euro għal rimi ta' inqas minn metru kubu ta' materjal tal-franka jew ta' skart ta' kostruzzjoni. Penali ta' bejn 3,000 euro u 30,000 euro għal ammont il fuq minn metru kubu ta' materjal tal-franka. Il-multa tkun skont il-kwantità ta' materjal. Penali ta' bejn l-4,000 euro u l-50,000 euro għal ammont il fuq minn metru kubu ta' materjal ta' kostruzzjoni u twaqqih. Il-multa tkun skont il-kwantità ta' materjal mormi. Jekk tali materjal ikun imħallat bi skart perikolus, il-penali minima tkun ta' 6,000 euro. U penali ta' mhux inqas minn 500 euro għal tamir tal-elettriku kbir mormi f'postijiet pubbliċi. Bl-emendi li ġew proposti mill-ERA l-Pulizija se tingħata s-saħħa biex titlob il-qorti timponi s-sekwestru tal-vettura jew liċenzja li biha isir ir-reat. Hija sinerġija bejn ħafna entitajiet, ġifieri ir-regolamenti wkoll jagħtu l-poter kemm lill-leża li tieħu azzjoni u anke finalment lill-pulizija li jkunu jistgħu jieħdu azzjoni. Jiddependi minn fejn jidħol il-complaint, però iva jekk l-informazzjoni tasal għand l-ERA tkun tista' tmexxi l-proċessi biex finalment jiġu immultati u jsir id-deterrent kif suppost. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista qal li fl-aħħar 5 snin id-Dipartiment tal-Indafa Pubblika ġabar ma' 43,000 tunnellata ta' skart mormi illegalment. Ħanwaħlu 25 kamera oħra CCTVs iktar mill-li ġajem. Ġanna 22 kamera, maħna issa ħanwaħlu 25 kamera oħra. Intant il-Ministru Aron Farrugia saħaq dwar l-importanza ta' dawn id-deterrenti. Qed nagħmluh biex ikun hemm deterrent fil-pajjiż għaliex fl-aħħar xhur rajna żieda ta' rimi ta' skart madwar il-pajsaġġ Malti u aħna lan tagħna huwa li nżommu l-pajsaġġ Malti għalina l-familji Maltin u għal uliedna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.